inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Imnibħa mit-trobbija tagħha f'Sydney minn familja ta' immigranti Maltin, l-artista Louisa Kirkop tinseġġ flimkien in-narrattiva tagħha u tal-komunità tagħha permezz tal-wirja Grotto Girl. Eżibizzjoni fil-Musew Nazzjonali tal-Istorja Naturali tesplora l-użu tal-aġġettiv Latin melitensis. Project Me ġewwa Muża tesplora in-natura ambivalenti tal-protezzjoni, ġest pożittiv li b'mod inevitabbli jinvolvi wkoll ammont ta' kontroll. Il-grupp Sfetis Opeth joħloq pajsaġġi mużikali komplessi ġewwa l-Eden Arena. Diversi artisti lokali u internazzjonali se jkunu qed jingħaqdu flimkien f'wieħed mill-aktar festivals tal-mużika jazz rinomati internazzjonalment, il-Malta Jazz Festival.